Ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew ma gedduma dejjem sal-art, hawn l-oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Għal darba wasalt, darba kmini. Wara mħammun nagħmel kafe. Ħallini mit-telefon, ħanaqra ktieb. Biberija ġdida. Illum il-Prinċipessa Emma kienet ċebet sal-ponta ta' Mniħira, id-dur mal-erba' ħitan tal-palazz. Korrokna u kantuniera sissa kienet skoprita u kull ktieb fil-librerija kienet qratu. Isa jindi. Saħan sitra, anki l-ktieb ta' taqbiliet ta' Tzija Saħħara kienet qrat xi 3 darbiet. Mhux għax taqet issir Saħħara bħal dik it-Tzija stradikata, imma xi taqbiliet maġiċi li kienet tivvinta kienu jaqsmuha bid-daħq. U kien hemm taqbila ta' kif raġel isir ħanżir. Oħra kif mara issir fekruna. Oħra kif torqod mingħajr ma tagħlaq għajnejk. Kif tiekol mingħajr ma tiftaħ ħalqek. Kif tkabbar siġra f'ħakkatajn. Lista ma tiqafx ta' maġija bla sens. Imma din it-tip ta' maġija x'użu għandha? Kienet dejjem issaqsi lilha nnifisha Emma mifquwa bid-daħq. Biex ngħidu kollox, it-Tzija kienet magħrufa wkoll għalkemm il-darba l-maġija marret ilha ħażin, bħal dik id-darba li pruvat tibdel xwejħa f'mara żagħżugħa u minflok ġib figura nofsa ta' mara u nofsa ta' ħuta. Jew dik id-darba meta bidlet raġel f'bozza minflok mamlitu intelligenti. U tant kien hemm minn dawn l-inċidenti li darba minnhom it-Tzija iddeċidiet li tinsa l-maġija, tippakkja u minflok tmur iddur id-dinja. Imma llum Emma la kellha ftit toqgħod terġa' taqra l-ktieb ta' Tzija u lanqas tiċċekkja l-ħitan tal-palazz għal xi moħba sigrita. Għalhekk libset il-papoċċ u telqet biex tagħmel passiġġata fil-bosk. Forsi tiskopri xi passaġġ ġdid. U x-xorti kienet favorija. Kienet ċerta li f'din ir-roqa tal-bosk ġiet kemm il-darba, imma żgur qatt ma kienet trat dan il-passaġġ. Kif jista' jkun qatt m'għandu tat passaġġ mimli fjuri u weraq kull kulur? Fl-aħħar Emma reġgħet imtliet bl-enerġija u lanqas sabar timxi ma kellha. Bdiet timxi u tiġri, tiġri u taqbes f'nofs il-fjuri, tagħmel il-kutrum bajsi. Sama waslet ġo fetħa li f'nofsa kien hemm torri eżatt bħal dak li kienet rat fuq il-ktieb ta' Rapunzel. Hello, l-għodwa tajba, min hemm? Oh, mela int. Mela, veru? X'qallek? U kif jaf dan, kif jista' jkun? Murara, b'daqshekk,
x'għamilt ħażin jiena? Darba oħra qas nistaqsi.